sħabkom u l-familjari jippreferu jkunu l-ispalla li jibku fuqha minn l-ispalla tal-erfarkom it-tabut. Sentenza qawwija li tiġbor fiha wieħed mill-messaġġi ewlenin tal-ktieb il-ġdid ta' Mattias Ċappara li jesplora l-illużjonijiet, il-maskri u r-realtajiet li ħafna drabi jsawru ħajjitna. Espert fl-industrija tal-gaming, Ċappara għażel li jissielet mas-saram tiegħu permezz tal-kitba. L-ewwel kien iħarbeġ il-poeżiji biex jipproċessa l-emozzjonijiet tiegħu, iżda meta sab lilu nnifsu f'salib it-toroq, iddeċida li jkteb ktieb li jitratta aspetti differenti tal-ħajja. F'intervista ma' TVM News huwa jispjega kif l-esperjenza tiegħu fl-industrija tal-gaming innitu jaraf is-similaritajiet bejn il-mod kif jaħdmu l-pjattaformi tal-midja soċjali u l-industrija tal-gaming. Techniques and psychological concepts biex aħna nikkreaw prodott li persuna jibqa' jiġi lejh, ġament minn fil-mobile. Waħda mill-affarijiet li bdejt innota hi li meta dawn l-affarijiet jibdew jintużaw ħafna, nibdew jaffettwaw kif aħna jħossuna fuq il-ħajja tagħna. Issa speċjalment meta aħna naraw fuq social media, meta aħna naraw TikTok Reel jew Instagram Reel, psychologically da jaħdmu l-istess mod bħal slot machine jew bħal roulette table. Il-problema hi li moħħna m'għandux kapaċi jissepara it-telf li qed nitilfu. Jekk jiena mort il-kazino u labt 50 euro, jiena ħriġt minn hemmhekk b'50 euro inqas. Allura l-buttijiet weġġani u naf xi tlift. Però meta jiena nagħmel satejn fuq Instagram, jiena m'għandix dak il-oġġett f'moħħi li jgħid li qed nitlef. Fi kliem l-awtur, dan kollu qed jaffettwa kif nipproċessaw l-emozzjonijiet tagħna. Għax jiena l-istess hormon f'moħħna jru dopamine li aħna nużaw biex aħna nibqgħu għaddejjin fuq Instagram u oġġett li wkoll jimmotivana biex aħna niltaqgħu ma' sħabna biex aħna nagħmlu sports biex nagħmlu affarijiet oħra, dan barra l-kontenut ukoll li jagħmilna affett kbir. Permezz ta' dan il-ktieb, Mattias Ċappara jittama li l-qarrejja jieqfu għal-mument jirriflettu fuq il-prijoritajiet tagħhom u jiddistingwu bejn il-maskri u r-realtà.